Fiż-żona industrijali ta' Kordin infetaħ l-ispazju WH21, sala tal-kunċerti ġdida li se tilqa' fiha bosta avvenimenti, fosthom spettakli ta' mużika u konferenzi. Is-sala li saret b'investiment mis-settur privat tinsab tifa' ġebla l-bogħod mill-ground tal-futbol tal-Hibernians. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija DAB Electronics, Joseph Vella, għalma għal-jus kif dan il-kunċett ta' spazju miftuħ kien ħolma li saret realtà fin-nofsinhar tal-pajjiż. 21 sena fis-suq imbiegħu apparat relatat ma' stazzjoni ta' television, radio u teatri. Bażikament ħassejna li hawn bżonn li jiġi kreat xi ħaġa oħra. Malta laqqas għandna sound stages, this is a little sound stage. Blajnuna tal-MIP u l-Malta Enterprise li jarfu li l-proġett tagħna li nħolmu bih ħafna snin, illum fl-aħħar waħħar għandna l-ewwel produzzjoni. Waqt żjara li l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici għamel f'din is-sala l-ġdida, faħħar l-isforzi tas-settur privat biex jinvesti fit-talent lokali. U allura qed naraw li s-settur privat qed jemmen fil-kultura tant li qed jinvesti fiha u jagħti soluzzjonijiet mhux għallum manka għall-ħtiġijiet ta' għada. Is-sala se tiżżanżan is-sibt li ġej b'16 lat li se jagħtu spettaklu għal kunċert tal-Lavin Malta Music Awards li qed isir bl-appoġġ ta' Festivals Malta. F'dan l-avveniment se jieħdu sehem artisti lokali fosthom Ira Losco, Michela Paċ, Owen Llewellyn, Red Electric u The Travelers. Il-kap eżekuttiv tal-Lavin Malta, Christian Perregin, qal li huwa unur għalihom li se jżanżu din is-sala tal-kunċert il-ġdida u qal li dan huwa l-post perfett għaċ-ċelebrazzjonijiet tat-talent mużikali Malti. Qal li jinsabu ħerqanin li dan l-avveniment ikun suċċess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.